kemm tajjeb il-ħobż biż-żejt li kelta Malta vera nħobbu u kulħadd jgħidli kemm tajjeb għas-saħħa. Id-dieta Mediterranja hija dieta tajjeb li saru ħafna studji, riċerki fejn ċertu nutrienti li jinsabu f'din il-dieta Mediterranja ħallew impatt pożittiv fuq is-saħħa tagħna. U għalhekk insostnu ħafna hija dieta partikolari fis-sens illi hemm ċertu ikel illi mhux se jinsab f'partijiet oħra tajjeb bħal żejt ta' żebbuġa u nutriment tiegħu, legumi, tajjeb ċertu frott, ċertu ħaxix u ċertu kultura tajjeb illi il-Mediterrani jutilizzaw iktar tajjeb fosthom ukoll l-inbit l-aħmar, eċetera, eċetera. Ġifieri id-dieta Mediterranja mhix dieta partikolari illi aħna ngħidu hija xi ħaġa kompletament differenti, imma ovvjament wieħed irid iqis illi dak il-kontenut tal-ikel jiżdied iktar fl-ikel tagħna bħalma l-frott u l-ħaxix, dawn il-legumi, dan iż-żejt ta' żebbuġa biex ovvjament aħna ma nitilfux dan it-tip ta' ikel kulturali u nżiduh mal-ikel tagħna b'mod regolari. Ir-riċerka turi li d-dieta Mediterranja hija l-ideali biex tbiegħed ir-riski tal-mard tal-qalb. Id-dieta tbaxxi wkoll il-livell tal-kolesterol u tbiegħed ir-riski ta' mard ieħor bħal Parkinson, l-Alzheimer's u anke l-kanċer. Fil-fatt jiena nħobb ngħidha ħafna din il-biċċa xogħol illi meta wieħed qed jiekol healthy tajjeb u jew qed jieħu ikla Mediterranja, jekk wieħed ma jqis l-ammonti, xorta dan jista' jagħti effett ħażin fuq il-ġisem. Il-ġisem mhuwiex magħmul biex jieħu kemm irid, tajjeb fil-fatt ħafna drabi nużaw din il-kelma ħaxix nista' nikol kemm irid, jew frott nista' nikol kemm irid. Wieħed għalhekk aħna meta nagħtu gwidi nazzjonali ħafna drabi ikun hemm l-ammonti li ngħidulhom servings jew porzjonijiet fejn wieħed irid iqis. So ovvjament dawn il-porzjonijiet huma xi ħaġa li wkoll hija individwali, ġifieri mhux kulħadd għandu jistess jieħu l-ammont, imma importanti illi xi ħaġa tajba għas-saħħa tagħna tajjeb f'ammont kbir ukoll tista' tħalli side effect u tkun ħażina. Ovvjament hekk din il-nutriment partikolari, speċjalment fl-ikel Mediterran, tkun nieqsa min-naħa l-oħra tista' tħalli wkoll impatt ħażin fuq is-saħħa tagħna. Ingredient tipiku tad-dieta Mediterranja huwa iż-żejt ta' żebbuġa. Però nsibu idea differenti dwar jekk dan iż-żejt wieħed għandux jużah anke fit-tisjir, jew inkella huwiex aħjar li wieħed jużah biss bħala kontorn. Żejt ta' żebbuġa li huwa wieħed mill-żejt li huwa karatteristiku mill-dieta Mediterranja wera f'ħafna studji illi għandu konnessjoni bejn prevenzjoni ta' ċertu mard tal-qalb. Ovvjament mhuwiex l-unika fattur, imma huwa fattur għax għandu dan it-tip ta' żejt li huwa monounsaturated fats. Illi dawn il-monounsaturated fats uraw li jistgħu innaqsu wkoll il-kolesterol li jiġi produċit fil-ġisem u b'dan jista' jippreveni wkoll il-mard tal-qalb. Apparti minn hekk issa aktar m'għaddi żmien ukoll il-monounsaturated fats uraw ta' benefiċċju għas-saħħa tagħna in ġenerali. Meta wieħed jaqra dwar id-dieta Mediterranja, dejjem jissemma wkoll l-inbit aħmar, li però hu rakkomandat li jiġi konsmat b'moderazzjoni. L-inbit aħmar wieħed irid iqisu li mhuwiex għandu alkoħol ġo fih, imma ovvjament ġejjin mill-leneb tajjeb u dan l-leneb l-aħmar, speċjalment għalhekk ninstigaw l-inbit l-aħmar, għandu ċertu kimiki ġo fih li jgħidulhom polyphenols huma tip ta' antioxidants illi huma f'ammonti kbar sostanzjali u li jipprevenu ħafna mard differenti fil-ġisem tagħna. U għalhekk aħna meta nsostnu ngħidu wara dik it-tazza nbit jew tnejn, ovvjament huwa importanti li nintegrawha fid-dieta tagħna. Ovvjament il-moderazzjoni hija dejjem hemmhekk għax ovvjament jekk l-inbit, l-ammont tal-inbit ħajżdied miegħu l-alkoħol ukoll. U l-alkoħol f'ammont sostanzjali jista' jħalli effett ħażin mbagħad fuq il-ġisem tagħna. Tikka aktar dwar saħħtek. L-esperti dwar id-dieta u dwar il-kontroll tal-pis isemmu ħafna l-benefiċċji li wieħed jieħu mill-ħaxix aħdar. Il-vitamina K u l-kalċju li nsibu f'dawn il-ħxejjex jgħinu biex jitbedu problemi marbuta mal-għadam relatati mal-età. Il-ħaxix aħdar jgħinu wkoll biex ibaxxi l-livell tal-kolesterol, fil-waqt li jgħinu wkoll fis-saħħa tal-għajnejn. Fil-fatt riċerkaturi li anke r-riskju tal-katarretti jitbiet. Il-vitamini li nsibu f'dawn il-ħxejjex jaġlu wkoll il-proċess li permezz tiegħu il-karboidrati jinbidlu fi glukos u bekk ikonna l-enerġija.
Il-ġisem għandu bżonn dawn il-vitamini b'mod kontinwu u għalhekk il-ħaxix aħdar huwa l-aħjar sors. Jidher ukoll li dan il-ħaxix fih antiossidanti li jbedu r-riskju anke ta' tipi differenti ta' kanċer. Tikka aktar dwar saħħtek għada.